Anke l-editorjal ta' Times of Malta espona double standards ta' Simon Busuttil. Dan billi semma l-każi tad-deputat Tony Bezzina u s-sindku tar-Rabat Samuel Azzopardi. Fil-każ Tony Bezzina, l-editur tat-Times innota kif id-deċiżjoni tal-qorti tpoġġi lil Bezzina f'sitwazzjoni imbarazzanti bħala deputat u anke bħala xi ħadd li qed jaspira li jsir Ministru. Iżda iżid iktar minn hekk. Dan il-każ għandu implikazzjoni diretta fuq l-għajta ta' Simon Busuttil li se jnaddaf il-politika darba l-dejjem, kompla jinkiteb fl-editorjal. Dan iddeskriva d-dikjerazzjoni ta' Simon Busuttil li se jistenna l-appell bħala waħda legalistika u li tmur lil dak li ħafna fehmu meta qal li se jadotta korrettezza politika. Bid-deċiżjoni tal-qorti kien stabbilit li Tony Bezzina bad ħaddiema jagħmlu xogħol fil-każin nazzjonalista taż-Żurrieq u li ġiel ħaddiema jagħmlu dikjerazzjoni falsa. Bl-editur tat-Times jgħid li n-nuqqas ta' azzjoni minn Busuttil tinftiem li qed japprova dan l-aġir. Issemma wkoll il-każ Samuel Azzopardi li reġa' sar sindku tar-Rabat ftit wara li nstab ħati li saq taħt l-effett tax-xorb u rrifjuta li joqgħod għat-test tan-nifs. Bl-editur jgħid li tranzizzjoni minn raġel ħażin għal wieħed tajjeb kienet kmieni wisq. Intqal li huwa normali li jkun hemm riabilitazzjoni fil-politika iżda jistaqsi jekk il-Partit Nazzjonalista setax stenna ftit iktar. L-editorjal temm jgħid hekk li jkollok standards għolja ta' korrettezza politika huwa ideal sabiħ, imma Busuttil għandu jassigura li qabel xejn japplikaw dawk l-standards internament.